Jekk għadek ma ġejtx iżżurna, qed nisidnuk biex tiġi tara l-aħħar kollezzjoni ta' kċejjen Nobilja għand Oxford House. Nobilja għandhom 70 sena esperjenza f'din l-industrija u jaħdmu ma' 3,000 kċina kuljum. Ma' kull kċina Nobilja, Oxford House qed jagħtik garanzija ta' 5 snin, erb appliances Bosch b'xejn, kif ukoll is-sink u l-mikser. Kċejjen moderni, b'innovazzjoni fid-disinn, illi jagħmel il-kċina tiegħek aktar unika u komda. Allura l-għażla hija ovvja. Oxford House.